Kien mument ta' sewħelu meta l-President ta' Malta George Vella akkumpanja grupp ta' studenti ta' 6 sena tal-iskola primarja tal-Belt Valletta illi kellhom l-opportunità jaraw ix-xogħol li sar fil-Palazz Presidenzjali. Il-perit David Zara u l-kuratur Emanuel Magro Conti spjegaw lill-President u lill-studenti dwar ir-restawr estensiv li sar fil-palazz fl-aħħar 4 snin u nofs li ħafna minnu tlesta. Għal din iż-żjara kienu preżenti wkoll Mario Kutajjar, Chairman ta' Heritage Malta, u Noel Zammit, il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta. Ix-xogħol li sar fil-Palazz tal-Belt huwa wieħed mill-isbaħ u t-tibdil huwa wieħed sinifikanti kif fisser il-President innifsu. Jiena matul dal-4 sena u nofs li tisir dan ir-restawr fil-palazz kont niġi fuq bażi regolari. Però xorta għadni ma nistax nifhem xogħol kbir li sar dal-aħħar xhur biex il-palazz issa qiegħed fl-istat li qiegħed u li biex jibda jelqa' lill-viżitaturi ġo fih. It-tibdil huwa enormi u l-ġibil tal-palazz li rġa' nġab ħafna iktar qrib dak li kien fil-bidu huwa ta' min wieħed jaraħ u jimpressjonat. Il-President u l-istudenti żaru għall-ewwel darba iswali awdjoviżivi li se jkunu qed jieħdu lill-viżitaturi fi vjaġġ tul-450 sena ta' storja tal-Palazz tal-Belt minn żmien il-Kavallieri sal-lum il-ġurnata. Il-President Vella stieden lill-pubbliku biex nhar it-tlieta 26 ta' Diċembru iżur il-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt li se jkun miftuħ għall-pubbliku biex igawdi s-sbuħija tiegħu. Jiena nħeġġeġ ħafna lin-nies biex jiġu jżuru dal-palazz, jaraw id-differenza minn kif kien qabel u fl-istess ħin ikunu wkoll qegħdin jikkontribwixxu għal Community Chest Fund meta jiġu jidħlu jagħtu xi ħaġa żgħira biex jidħlu jaraw il-palazz. Hawn postijiet veru ta' min jarahom speċjalment u b'mod partikolari l-armerija ta' fuq li hija xi ħaġa li żgur ħadd minnha qatt wara bħalha. F'din l-attività il-pubbliku se jkollu wkoll l-opportunità unika li jżur l-uffiċċju tal-President f'dan il-palazz li se jkun miftuħ bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija.